Insemmilkom iċ-ċentru tal-att tal-voti finna s-xar. Bħalissa għaddejja rikonċiljazzjoni tal-voti malajr il-percentaġġ ta' votanti li ħarġu jivvutaw matul il-jum tal-bira kien ta' 93%, l-istess percentaġġ irreġistrat fl-elezzjoni tal-2008. L-akbar turnout reġistrati fit-tieni u r-raba' distrett, mentri id-19 distrett irreġistraw tnaqqis. Però l-inqas turnout f'distrett b'Simpatija Nazzjonalista kienu l-10 u 12 id-distrett. Jurgen, x'ħan kunu qegħdin nistennew f'tassijiet li ġejjin? Palissa l-agenti il-counting agents għadhom qed jaqsmu l-voti jitfgħuhom rashom l-isfel u ovvjament imbagħad jitfgħuhom f'pakketti ta' 50-50 wara li jkun l-esta l-proċess fil-11 għal madwar il-11 ta' dalgħodu biħsiebhom jibdew l-att tal-voti fejn imbagħad huwa mistenni li wara ftit jiġifieri sa nofsinhar innofsija jikon l-indikazzjoni ċara meta jibdew jingħaddu l-ewwel pakketti, l-ewwel ftit pakketti ta' kull distrett. Hawnhekk għandna 13 mejda, mejda l kull distrett, 9 aġenti fuq kull mejda, u ovvjament il-proċess mistenni li jtul matul il-ġurnata kollha u anka forsi sada. Però r-riżultat jew indikazzjoni tar-riżultat probabbilment ikunu nafuh wara l-offsinhar. U għalhekk inħeġġitkom biex tibqgħu tsegwu l-portal Malta.tejt.com.mt għal aġġornamenti regolari.